Ix-xandir ikopri firxa wiesa ħafna ta' suġġetti, minn dawk l-aktar popolari u sensazzjonali sa' ħabarijiet sensittivi. U għal kull aħbar irid jintuża lingwaġġ speċjalizzat. It-tim tagħna tkellem ma' Keith Demicoli dwar is-sena tax-Xandara. Inħoss qabel xejn li aħna bħala Xandara u speċjalment aħna bħala Xandara li naħdmu mal-Istazzjon Nazzjonali għandna obbligu li nħarsu il-sienna, inħallsu l-lingwa Maltija u kif titħaddem u nippruvaw nużawha b'mod tajjeb. U da jpoġġi pis fuqna x'aħna kważi jekk nistgħu nużar kelmek, aħna l-assiesa ta' il-sienna għax aħna l-iktar li qed ninfluwenzaw in-nies meta nitħattu, meta nikkomunikaw, meta nxandru xi ħaġa. In-nies qed jisimgħuna ħafna drabi b'attenzjoni kbira u kull kelma li nkun qed ngħidu qed jarbluha u ħajużawha għax aħna nużaw il-kliem li nisimgħu li ninterpretaw jew jinfluwenzana b'xi mod. Allura aħna għandna pis importanti u dak il-pis irridu nġorruh b'responsabilità kbira. Huwa kruċjali li nużaw bħala Xandara il-lingwa tal-post għax jekk ma jagħmilx hekk. Issa ħa nitkellmu aħna bħala Xandir Nazzjonali jekk nikkomunikaw bl-Ingliż biss pereżempju, jekk il-Malti huwa il-lingwa nazzjonali, il-lingwa uffiċjali, kif min ħajat l-eżempju biex jintuża jekk mhux ħankunu aħna stess. Meta ngħidu x-xandir tradizzjonali ġifieri nikkomunikaw kif qed nagħmlu issa u l-internet, ma narax differenza kbira fis-sens. L-internet inti qed taqraw allura qed tara l-kliem u hemmhekk għandek importanza kbira fis-sens li isma' ma jistax ikun li fuq l-internet ikollna kliem pereżempju kien hemm qatt ta' ommijiet li kienu qed jibbreastfeedjaw lil tfal tagħhom. Jew inkella jkun hemm xi riċetta u mbagħad tittiplejti għal-ikel. Dak mhux kliem li tuża jew la, allura la huwa kliem li tikteb. Aħseb wara tgħidu, għax ma tgħidx dak il-kliem, imma sfortunatament ġieli smajnieh. U allura meta ngħidu l-xandir tradizzjonali u x-xandir tal-internet, it-tnejn huma importanti fit-tħaddim u l-użu tajjeb tagħhom, mhux ma nagħmilx distinzjoni x'inhi d-differenza ewlenija. Sfortunatament meta tara titlu jien naf nibbojljaw il-bajt minflok tgħalli l-bajt pereżempju. Tara miktuba kważi iktar ħadd tiġi konxu da x'kiteb hemm. U allura iva jista' jkun li fuq l-internet ħatħalli impatt akbar. Meta tgħidha forsi ftit inqas għax tkun qed tgħidha waqt xi riċetta, ma xorta huwa ħażin. It-tnejn li huma ħażiena u tnejn li huma għandhom responsabilità kbira. L-ikbar sodisfazzjon bħala Xandar u Xandara naħseb li huwa meta qed nitkellmu fit-tħaddim tal-lingwa Maltija hija li n-nies qed ninfluwenzawhom inħin kollu biex b'xi mod mhux biss jużaw il-Malti imma jużaw Malti tajjeb. Jien naf għamilt żmien kien qalli li kilin din il-kelma, kien qalli isma' fl-aħbarijiet minflok tuża inkomplu bl-aħbarijiet. Uża ħanissuktaw bl-aħbarijiet kemm kelma sabiħa u li jisa ma tantx għadna nisimgħuha. U kont bdejt nipprova nuża għax il-malli tibda tuża u mbagħad b'xi mod terġa' tidħol fil-lingwa u terġa' tibda tintuża. Jien naf jiġuni kliem f'moħħi li ma tantx kont nismagħhom meta kont għadni tifel, ma f'daqqa waħda jibda jgħidhom anke xi kultant politiċi, jien naf tiġini f'moħħi l-kelma nixprunaw. Ma tantx konna nużawha, issa hemm anke min jgħid isma' dik il-kelma laqqas hija adatta l-kuntest li tintuża. Immija kelma li bdejna nużaw b'xi mod. Hemm diversi kliem li b'xi mod ikun ma nkunux qed nużaw. Ħanerġgħu intuħ il-ħajja. Jien ġrat li dil-ġimma pereżempju ma kontx naf li għawdex jużaw il-kelma trampi għal bużullotti. Aħna l-Maltin ngħidu bużullotti u l-Awċin jgħidu taf kemm għamil trampi meta kont żgħir u kont qed tara dik hemm ma sabiħa. U aħna jekk nibdew nużawhom dal-kliem ħanerġgħu intuħu l-ħajja u għalhekk il-lingwi hija sabiħa għax missirijietna għamlu dawn l-isforzi kollha u jekk aħna u dawk li ġejjin warajna mhux ħanżommuhom ħajjin
mhux biss kliem, imma l-Malti b'mod ġenerali, daw ħajmutu mewta naturali u l-insienna huwa element kruċjali fl-identità tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.